Grazzi ta' din l-opportunità li tkompli turi li l-leħen tagħna huwa b'saħħtu, nemmen li dan huwa l-ewwel pass għalija u nħares il qudiem sabiex nibqa' nikber f'dan il-moviment. Nirringrazzjakom. Dak kien l-iżgħar persuna li qatt tindirizza l-Konferenza Ġenerali tal-Partit fl-istorja f'daw il-100 sena. U prova ħajja ta' kemm hija deċiżjoni tajba l-emenda li għadna kemm approvajna sabiex mill-lejla stess żgħażagħ minn 14-il sena sa 16 uffiċjalment issa jistgħu jkunu at the forefront f'dan il-partit. Proset Nowlen u grazzi tal-li kont magħna. Dak kien ir-rispons tad-delegati u l-eżekuttiv tal-partit għad-diskors ta' Nowlen Camilleri fejn fl-età ta' 15-il sena kien li żar membru li qatt indirizza l-Konferenza Ġenerali Annwali fi kważi 100 sena li ilu ffurmat il-Partit Laburista. Matul is-sessjoni tal-ġimgħa filgħaxija d-delegati tal-Partit Laburista approvaw mozzjoni oħra storika li emendat l-istatut tal-partit u issa l-età sabiex tissieħeb membru niżlet minn 16 għal 14-il sena. Din il-mozzjoni kienet sforzi l-ħidma u l-involviment tal-Forum Żgħażagħ Laburisti fejn flimkien ma' tmexxija tal-partit qegħdin dejjem jaħdmu sabiex aktar żgħażagħ jidħlu fl-isfera politika lokali. Grazzi għal dan ta' 15-il sena, Nowlen kellu l-opportunità jindirizza l-ogħla organu fih dan il-Partit Laburista, dan wara li l-Forum Żgħażagħ Laburisti ħabbar il-kampanja Ġenerazzjoni 16 sentejn ilu. Il-Partit Laburista se jkollu jikkontesta f'ismu li żar kandidat li qatt kellu jikkontesta elezzjonijiet f'pajjiżna. Il-Forum Żgħażagħ Laburisti jirrikonoxxi li dan kollu ma kienx ikun possibbli mingħajr ma jingħata dritt tal-vot liż-żgħażagħ ta' 16-il sena. Fi stqarrija il-Forum Żgħażagħ Laburisti qalli llum il-ġurnata grazzi għal din l-inizjattiva ta' Gvern Laburista il-pajjiż jista' jgħid li kontrarju ta' dak li qed jiġri f'ħafna pajjiżi oħrajn l-interess taż-żgħażagħ fil-politika qiegħed jiżdied u mhux jonqos. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.